Aktar minn 2 tunnellati ta' skart jinġabru kull filgħodu f'Paċivil mid-Diviżjoni ta' Tindif u l-Manutenzjoni li twettaq xogħol ta' tindif tliet darbiet kuljum. Din l-inizjattiva ssirbet minn ħaddiema li ta' kuljum ibaqru kmini u jibdew inatfu għall-ħabta tal-ħamsa u nofs ta' filgħodu. Id-Direttur Ġenerali tad-Direttorat Ramon De Guara sostna ma' One News li l-ħidma qiegħda ssir biex dan il-post ta' divertiment jinżamm nadif. It-tindif ovvjament huwa ġbir ta' skart knis ta' toroq, tneħħija ta' posters li jitwaħlu l-legali. Ħasil tal-amara tat-triq ngħidu aħna bħal bankijiet, il-kontenituri tal-iskart, il-pedestrian railings li qegħdin naraw warajna hawnhekk. Hemm prattikament it-tindif kollu li għandu bżonn sabiex iż-żona tidher dejjem aħjar u sbaħ. Is-Sur De Guara qal li peress li fis-sejf iż-żona tiġbed lejha eluf kbar ta' nies kuljum. Id-Direttorat qed jaħdem qatih biex it-toroq fil-qalba ta' Paċivil jinħasslu kuljum. Tajjeb ngħidu wkoll li Paċivil ma jitnaddafx filgħodu biss, jitnaddaf ukoll anke fi frekwenza wara nofsinhar. Jiġri ġabra ta' skart addizzjonali fiż-żona ta' Paċivil u jsir knis tat-toroq ukoll fiż-żona pedonali. Ma' One News, is-Sur De Guara semma kif it-tindif din iż-żona qed tiswa lid-Direttorat mal-400,000 euro fis-sena, flus li qegħdin iservu wkoll ta' għajnuna addizzjonali għall-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan. Apparti Paċivil, it-tindif mid-Direttorat qiegħed isir ukoll f'żoni turistiċi. Dawn jinkludu l-ħasil tal-promenads matul il-lejl, fejn dan jibda minn San Ġiljan u jkompli ta' Sliema, fil-Gżira, f'Taxbix, l-Imsida, l-Pjetà, kif ukoll fin-naħa t'isfel ta' Malta li jinkludu l-Kottonera, Marsa Xlok, Birżebbuġa, Witilajn, kif ukoll Wied iż-Żurrieq.